Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel nofs tas-sena ir-rata ta' tkabbir ekonomiku laħqet l-4.7%. Kemm fl-ewwel u kif ukoll fit-tieni kwart tas-sena, pajjiżna jidher li kellu t-tieni l-ogħla rata osservata fost il-pajjiżi taż-żona euro, filwaqt li għal darb'oħra it-tkabbir f'pajjiżna kien 3 darbiet il-medja Ewropea. It-tkabbir ekonomiku kien xprunat minn iżida qawwija fil-konsum privat li wassal għal tkabbir sostanzjali fit-tħul tal-ħaddiema. Fil-fatt, fl-ewwel nofs tas-sena, il-pagi f'pajjiżna kienu 140 miljun euro ogħla milli kienu sena qabel, żieda ta' 6%. Riżultat ta' dan it-titjib sostanzjali fit-tħul, l-istatistika tindika li l-konsum tal-familji żdied bi kważi 4.6% war li tneħħi l-effett tal-għoli tal-ħajja. Dan jikkuntrasta ma' sitwazzjoni taħt it-tmexxija nazzjonalista, meta fl-aħħar sena qabel il-bidla fil-gvern kien hemm tnaqqis ta' 0.5% fil-konsum privat. L-andament pożittiv tan-negozji kien fattur ieħor ewlieni li wassal għat tkabbir ekonomiku. Fil-fatt, il-profitti għolew b'269 miljun, jew inkella żieda ta' 9.5%. Dan it-titjib qawwi fil-profitti wassal biex in-negozji privati flimkien mas-settur pubbliku investew bejniethom 959 miljun euro fl-ewwel nofs tal-2019, li tfisser żieda ta' 119 miljun meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Fil-fatt dan kien it-tieni l-ikbar livell ta' investiment li qatt ġie osservat fl-ewwel nofs ta' sena mindu bdiet tinġabar l-istatistika. It-tkabbir ekonomiku kien mifrux l-aktar fis-settur ta' servizzi professjonali u amministrattivi li rażieda ta' 82 miljun euro, jew ta' 11%. Is-settur tal-gaming kabbar l-operat b'75 miljun, jew 9%, filwaqt li l-oqsma tal-bejħu tal-lukandi u ristoranti kibru b'69 miljun, jew inkella b'6%. Il-valur miżjud fil-manifattura kiber bi 12 miljun, filwaqt li fil-kostruzzjoni kien hemm żieda ta' 29 miljun. Is-settur finanzjarju kiber bi 22 miljun, jew bi kważi 7%. B'reazzjoni l-Gvern qal li dan it-tkabbir qawwi fis-settur privat qed iwassal għal tnaqqis fid-dipendenza ta' pajjiżna fuq l-ispiża tiegħu. Fil-fatt, il-konsum tal-Gvern kien 18.5% tal-ġid nazzjonali, kontra 21% fl-aħħar sena qabel il-bidla fil-Gvern. Qal li dan jispjega li x'pajjiżna bħalissa għandu surplus fil-finanzi pubbliċi kontra deficit eċċessiv li kellu fil-passat. Il-Gvern sostna li l-politika ekonomika preżenti qed wassal għal tkabbir mifrux, filwaqt li qed jiżdied mod sostanzjali id-dħul kemm tal-ħaddiema kif ukoll tan-negozji. Fl-istess waqt qal li dan it-tkabbir qed iwassal għal livell ta' investiment bla preċedent li se jwassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja u jpoġġi l-bażi għal tkabbir futur tal-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.